x'inhi l-ipotesi tiegħu tal-Lino Kawki. Każ li baqa' mhux solvut. Lino Kawki kien wieħed jiena nħoss li xi ħadd hemm barra ra l-lista potenzjali l-vot tiegħu kien naħa l-oħra u issa tipperverti l-awtokrazija tiegħi. Mhix problema. Lino Kawki kien inqatel l-unet kien awditur. Kien apparently awditur kien ta' xi kumpaniji li kien hemm involut ukoll Lorisan fihom. Plus Pio Cabelleri, plus kollha kienu fil-grupp li kienu joħorġu l-permessi tal-PAPB, ta' żmien PAPB. Il-planning ta' dik Planning Authority ta' żmien. Jixtru l-artijiet biex xejn lilek jagħtuk biċċa u l-oħrajn jieħdu l-kumplament. That is the area. U Lino Kawki kien l-awditur tagħhom ta' dan il-gruppi. At some stage, I suppose, kellu xiejt fuq xi area. Meta konna qed ninvestigaw dan il-każ ma' Dione Borg, f'każ ta' programmi evidenza, konna tħallna fiha u Dione kien anke ġab xi pjanti ta' xi areas li kienu fil-Marsa Xlok u Birżebbuġa fejn kien hemm areas designati u flats u appartamenti li kien hemm disgwit fuqhom skont Dione li seta kienu riżultat ta' disgwit mal-awditur. Dana in February of 1982. F'daqqa waħda qeb sabu l-bagalja tiegħu fi Chadwick Lakes, kien għatet fiha xi dokumenti, mhux kollox. Il-mara tiegħu kienet pregnant minn għalija with a baby. Fil-1982 li jiena ma ġejtx konsultat, għax kemm sempliċement missing person u dak iż-żmien ma kontx involuti f'affarijiet hekk. Il-bagalja qatt ma rajtha pereżempju, għax dak iż-żmien kienet ta' 1982. Issa, in 1985, Novembru ta' 1985, to be precise, 18th November 1985, kien hemm xi ħadd li regolarment kien imur jieħu l-karozza tiegħu il-bosk, il-busket, hemm erja jisma' l-bosk tgħaddi min-naħa ta' wara, parkja l-karozza hemmhekk, kien hemm bir, itella niżel barmil, itella l-ilma u jaħsel il-karozza tiegħu hemmhekk. U one good day, ftit qabel l-18th November, kien mar l-istess ħaġa, waqalu l-barmil fil-bir, da qabad sok ta' siġra u beda jippokja biex jipprova jtella l-bir u in the process il-barmil u in the process f'daqqa waħda ra xi ħaġa titla' tiflowtja on the surface. U kienet isa parti isa l-ewwel kienet bajda. It-tieni isa kienet tal-karta pesta. Ma isa kienet kella parti mill-figura tan-nofs ta' persuna. U da beda jinkwieta wara ftit kellem l-avukat tiegħu u l-avukat tiegħu mar kellem il-maġistrat. Il-maġistrat kien David Cicluna. Li mbagħad eventwalment laħaq imħallef. Konna naħdmu ħafna flimkien fuq każijiet kollha tad-drogi. Kien imexxihom David Cicluna. U dana għajjat inkjesta. Għajjat li fuq il-post, morna fuq il-post il-bosk. Dak iż-żmien niftakar kien hawn konferenzi tal-kummissarji tal-pulizija ta' madwar l-Ewropa kollha, inkluż minn Ireland u minn diversi postijiet, Ingliżi, etc. U kienu qed issir, by the way, kien qed issir il-palazz tal-Verdala. U kienu they were housed hemmhekk, kien hemm ikla kbira, iva kien viċin. U dana, u mort fuq il-post, it-tawalt bil-bir, u naraw din biċċa ta' karta pesta bajda. Abbat id-divers tal-pulizija biex jinżlu fil-bir, nislu sellu żgħir, nislu fil-bir, għamlu tajtom ground sheet tal-plastik, daħluhom minn taħt dan l-oġġett u tellajnih fuq.
So dak kien qed naħsbu li hija karta pesta tal-karnival, xi ħaġa tal-karnival. X'intellajnija fuq sibna li kienet human tissue li kienet what is called as adiposea. Adiposea hija proċess fejn jekk ikollok parti minn ġisem li jkun fil-ksieħ without access to air, dak il-ġisem biż-żmien isir qisu sapun. Il-laħam isir qisu sapun. U għalhekk jiġi abjad. That is called adiposea. So, issa, edna. Chemically, what happens? It's a chemical change completely. Jiġi quasi soap-like material. So, għajtu l-patologista, kienet Maria Teresa Camilleri minn dak iż-żmien. U dina ġiet fuq il-post u għall-ewwel ħasbet li kienet li definitely kienet of human origin. U għall-ewwel ħasbet li kienet female. Għax ma kienx jidher genital areas dik l-area. Allura l-pulizija bdew jaħsbu fuq missing persons li kienu female għall-ewwel. In the process però ridna nkomplu il-xogħol biex naraw xem f'dan il-bir. Abbat il-fire brigade bdew bil-hoses jiġbdu l-ilma tal-bir biex jibatluh kemm jista' jkun. In the process l-ilma li kienu titellu għaddejnihom ġo sieves kbar biex anything that goes through any material jinġabar fis-sieves u mhux nitilfuh ħalli nżommu l-evidenza. X'in imbagħad il-bir tbattal biżejjed, kien kważi dalam, kien dalam, niżilna bozza żejra, ġew tal-fire brigade b'generator niżlu bozza, niżil sellun u rajna li l-bir over the years kien mhux kbir, kien mhux bir biss ma kienet kamra sħiħa kbira bil-ħnejjiet ta' żmien il-kavallieri. Wow, okay. Kienet biż-żmien in-nies iwadbu l-ġebel bħalma plop tiswaħhom għaddejjin. Biż-żmien over years and centuries, I suppose, ġiet blokka sħiħa kollha ġebel. Li għolja madwar 7 piedi. Wow. Għoli. So, innazzilt is-sellun on the side u minflok ma ngħid, jiena dejjem kienet il-proċess, qabel ma ngħid in-nies tiegħi jinżlu ninżel jien l-ewwel. Jekk jiena ħanordna li xi ħadd li mhix li tadwejjaq mhux se nqabbad il xi ħadd jagħmilha jekk m'iniex lest nagħmilha jien l-ewwel. Di dejjem użajta l-istess proċess, anke f'ta' ġiġirizzo tal-għawdex u hekk. Ninżel jien l-ewwel u mbagħad wara l-inkunċert li m'hemmx sogru għan-nies tiegħi, u mbagħad inniżel l-oħrajn. Mela nsilt jien l-ewwel, u x'in qed nara hemm isfel, nara borsa tal-plastik on one side. Plus borsa tal-plastik oħra mifquha, li ovvjament kienet din li pokja ġo fiha u telet din il-biċċa. X'in niftaħ il-borza l-oħra hemm isfel, niftaħ din il-borza u nsib ras, kranju, plus mazza tal-ħadid kbira. At that point, informajt il-maġistrat li kien fuq fil-bokka qed hawnhekk għandna murder. Jekk mhux murder għandna disposal of a body. So għax ħadd ma se jkollok kranju plus il-mazza. Ġo borza tal-plastik hemm isfel. U ġisem imqattat. U mbagħad sibna l-biċċiet l-oħra. Jifieri in the process mbagħad bqajna nfittxu u nsibu boros oħrajn bil-biċċiet oħra tal-ġisem. So, plus hekk mbagħad x'in tbattal l-ilma sew, għamilna 3 ijiem noħorġu l-ilma kollu, nissivjawh u niġbru l-biċċiet l-oħra kollha li kien hemm dabir kien kbir ta' żmien il-kavallieri li minn is-siġar l-eruq ta' siġar kollha deħlin għal ġolbir. Kollha teħlin għal ġolbir. Allura kien hemm ħafna biċċiet ta' materjal li kien embedded mas-siġar. Mal-eruq. Mal-eruq. U allura ridna niġbru kollox. As a result, il-kranju x'in sibnieh minn għajnejh kien imfarrak. Fil-fatt il-fuq minn 30 biċċa kien differenti frak u sibna ħafna minnu fil-bir, peress li għamilna da xogħol kollu b'ħafna akkurezza biex il-materjal nixbruħ kollu. Ovvjament mbagħad wara għamilna l-proċess kollu fil-laboratorju. F'dan il-każ mbagħad wara li għamilna x-xogħol kollu għamilna reconstruction with wax tanka tal-partijiet
fejn kienu missing. At that point ma kenniex alternattiva, ma kenniex other mezz fi xjentifiku x'namlu ħlief, namlu il-plasticine, nattuh bil-plasticine according to Krogman's, il-ktib Krogman Identification of Skeletal Material, li inti tkun tara jekkux Caucasian, jekkux African, jekk huwa Caucasian, presumably Caucasian f'Malta, għandek levelli tal-wiċċ. Kemm at various hundreds of points tal-wiċċ. It-thickness of the skin li tista' tkun. U allura qbadna tubi tal-plasticine tal-dental material. Għamlihom ġo tubi. Ħallejnihom jissudaw. Sorry, dental material xiġri? Dental paste li jużaw. Okay. All right? Li jużaw biex jagħmlu lek il-forma biex jagħmlu Il-forma il-bracer. tsera. Okay, all right. Għamilnihom ġo tubi. Ħallinihom jaqdu. Mbagħad qattajnihom biċċiet żgħar skont according to the thickness ta' kull parti tal-wiċċ. U ħallnihom bil-kollha fuq il-kranju. Biċċiet, sakemm ġew dan il-biċċiet kollha different levels. Hawnhekk pereżempju jkollok iżjed materjal milli hawnhekk. Sewa. Wara li għamilna dal-proċess kollu, mbagħad bnejnieh mal-livelli tagħhom isek qed kaħħal iżomm dawk il-plasticine level postu. U allura bildjajna wiċċ. Minn dak il-wiċċ, Madonna x'sena di. minn dak il-wiċċ wasalna li kien konna diġà għamilna l-autopsja by the way sibna li kien male mhux female, imma minn dak il-wiċċ ġena qrib ħafna il-wiċċ tal-Lino Kawki. Issa, dak il-proċess jagħtik 90% ċertezza li qegħdin on the right track. Però ma tista' tressa qatt il-qorti persuna with the murder of Lino Kawki. Jekk inti m'għandekx dik l-evidenza beyond reasonable doubt, 90% is not beyond reasonable doubt, irid ikollok 99.9%. So, il-proċess kellu jieqaf hemm, ma stajniex naslu iżjed. The meantime konna ġibna l-professor Ian West mill-Ingilterra, patologista kbir, għamilna x-xogħol fuq l-deposija, għamilna x-xogħol fuq l-Adam, isna il-dana x'ismu, il-femur u tibja, u minn dawk il-measurements stajna naslu għall-identifikazzjoni ta' kemm seta' kien twil din il-persuna. So, li allura again kienet taqbel mal-dettalji tal-Lino Kawki. Issa, come 1987, this was 1985-86, come 1987. Waqaftu hemmhekk, 1985 waqaftu. Ma sanix naslu, għan bidda xogħol kollu prezentaj il-qorti, semmek wasalna. It's probably li kien Lino Kawki, ma sem. In 1987, kontlajt konferenza il-Kanada. International Forensic Conference, issir kull 3 snin. U ikun hemm ħafna meetings going on at the same time, jekk forensic anthropology, jekk forensic documentation, jekk toxicology. Allura, jekk jiena waħdi ma nistax nattendi 3 meetings in the same time. Kien hemm dan il-right mill-booklet li hemm forensic anthropology. U fettilli ba jisni ta' ħammun nattendi dak il-lecture rather mill-li toxicology u fajtor. U mortu kien hemm Professor Kenneth Brown mill-South Australia Forensic Police, Forensic Odontology. U ta' lecture ta' 10 minutes, 20 minutes presentation, sorry. Fej qed jgħid li in Adelaide l-Australia kienu għadhom kemm sabu metodu ta' craniofacial video superimposition li jasal għal konklużjoni finali li huwa dik il-persuna mhux oħra. U immedjatament rajt il-benefiċċju taħħadi u mort fuq wara l-lecture qedlu Professor Brown kien jekk jiena nikkonvinċi l-gvern ta' Malta li jibatni. Taċċettaw li nagħmlu dan ix-xogħol fil-laboratorju tiegħek. Għalli nkellem il-gvern tiegħi. Għamilna kuntatt. Finti f'moħħok il-kas tal-Lino Kawki. Il-kas tal-Lino Kawki u kelli kas ieħor ta' dana, ta' Mikallef li kienu nasibnieh li kienu nasibnieh maqtul l-Allis. So, kien kas ieħor partikolari fejn it-siju kien tat-tfajla ta' dal ġuvni kien għalla jekk ma tiġix miegħi noqtlok bħal maqtilt
l-boyfriend tiegħek u għalla fejn qatlu. Anyway, dak kien 1986, 18 ta' Mejju ta' 1986 li uħor ta' Mikallef, Emanuel Mikallef. Anyway, nkomplu fuq Lino Kawki. Dana avvicinajt il-dana, il-professor Guido De Marco, li kien il-Ministru tal-Internu, Ministru tal-Ġustizzja, u għallijajt il-Maġistrat, jawtorizzak biex titla l-Australja tagħmel dan ix-xogħol. U David Cicluna awtorizzani biex nitla u tellajt team żgħir miegħi wkoll u tlajna l-Awstralja biex nagħmlu da xogħol. Domna xi 10 weeks nagħmlu x-xogħol. Żarmajna kollox biex isir dal-proċess, kellna nżarmaw dak kollu li għamilna Malta, ġifieri il-plasticine plus in-ġoħ clean, l-għadam biċċiet sejra li kien hemm għamilna jigsaw puzzle waqadnihom flimkien, il-kumplament imlejnieh with red wax seal. U wara poġġejnieh fuq l-stand li kien ippreżenta dan il-Professor Brown, ħadna ritratti kollha tiegħu tal-Lino Kawki u ta' Emanuel Mikallef, plus oħrajn, sewwa mhux tagħhom biss. U komparajnihom kollha flimkien mal-kranju partikolari. Kranju jiġi movjat at different directions biex issib l-alignment exactly tal-kranju mal-wiċċ tar-ritratt li jkunu qed niżaminaw. U minn dan il-proċess kollu, l-ewnet kollu xieġi videot, sewwa. Wara li għamna dal-proċess kollu, identifikajna li kienet definitely il-ras tal-Lino Kawki. Ġib dan il-video l-ura Malta, ippreżentajtu l-Maġistrat, il-Maġistrat għajjat meeting fl-uffiċċju ta' Kalleja ta' Fredu, ta' Alfred Kalleja, u għajjat lill-membri tal-familja, l-mara tiegħu u l-ħuħ biex jikunu prezenti għal-video u rejnijom il-video u kemm il-mara tiegħu, kemm ħuħ qablu li dak kien Lino Kawki. Beyond reasonable doubt. So with that point, seta jsir ix-xogħol. Il-Maġistrat dar fuq kull darba doltu. Dar fuq Alfred Kalleja, għallu sa Dr. Abel Ahmed jagħmel ix-xogħol tiegħu, is now it's up to the police biex jagħmlu x-xogħol tagħhom jidentifikaw minn qatlu. Però the situation remained there. Jiena x-xogħol tiegħi għamiltu kollu. Fil-każ ta' Emanuel Mikallef l-istess qabilnieh preċiż. Però inti kellek xi leads ukoll. Fis-sens, once li, identifikajtu li dan huwa l-kranju ta' Lino Kawki, din qed nasumija l-mazza li bija. Il-mazza qabilnija, by the way, kienet octagonal u qabilnija li kienet il-fractures li hemm ras kienet magħmula żgur dik il-mazza. Bata għaddejtu kollox il-pulizija? Bil-fors, ngħaddi kollox l-evidenza ngħaddija kollha l-qorti. Ir-rapporti tal-qorti, l-qorti mbagħad tagħti ir-rapporti tagħna lill-pulizija. Sewa. Fi dak il-proċess, jekk jiena ġejt mqabbad mill-qorti, jiena responsabbli lejn il-qorti, mhux lejn il-pulizija. Għalkemm kont qiegħed impjegat in a way tal-pulizija, però darba jiena impjegat, jiena ġejt appuntat mill-qorti, my responsibility in my obligation hija lejn il-qorti. Sewa. Mela, tlaqna?